Fl-ewwel nofs ta' din is-sena f'pajjiżna kellna disa fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol. Dan meta fl-istess perjodu tal-2021 l-imwiet kienu sitta, tlieta inqas minn din is-sena. Ċifri maħruġa mill-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika juru l-inċidenti żdiedu b'2.9%. Hekk kif sa Ġunju ta' din is-sena kien rappurtat li 1164 persuna weġġgħu fuq il-post tax-xogħol. Dawn iċ-ċifri juru li l-maġġoranza ta' dawn l-inċidenti seħħew fis-settur tal-manifattura, inċidenti li ammontaw għal 16.3%. Wara hemm is-settur tat trasport u l-ħażna fejn seħħew 14.1% tal-inċidenti fil-waqt li s-settur tal-kostruzzjoni jiġi fit-tielet post bi 13%. L-inċidenti seħħew l-aktar fiż-żoni tan-naħa ta' fuq tal-port fejn 370 persuna kienu involuti f'inċident fil-waqt li fl-2021 kien hemm 356 persuna involuta f'inċident f'dawn l-istess żoni. Kważi nofs l-inċidenti li seħħew fuq il-post tax-xogħol kienu ta' nies li ndarbu f'idejhom jew inkella f'dirajhom. L-aktar ġrieħi komuni kienu feriti, korrimenti superfiċjali u ksur. Jidher li fl-ewwel nofs ta' din is-sena 33.2% tal-inċidenti seħħew fost ħaddiema impjegati ma' kumpaniji kbar li għandhom aktar minn 500 ħaddiem.